L-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista l-ħamis fil-għaxija illega l-persuni l-ġodda li bdew jokkupaw uħud mill-ogħla karigi tal-partit. Dawn inkludu l-pożizzjonijiet ta' Segretarju Ġenerali, President tal-Eżekuttiv, President tal-Amministrattiv u Segretarju Internazzjonali. F'din l-elezzjoni Michael Piccinino kien elett bħala Segretarju Ġenerali ġdid tal-Partit Nazzjonalista. L-ewwel ħaġa nixtieq nirringrazzja ħafna lill-membri kollha tal-Eżekuttiv lil-lejla oġob jagħtu l-fiduċja lili. Kif ukoll dak il-kunsillera kollha li fl-aħħar ġimagħtej votaw li fil-Kunsill Ġenerali u jagħmlu l-kuraġġ għal dan il-pass li jmiss. Ovvjament illum ninsab kuntent li jiena tajt din il-fiduċja u ninsab ħerqan ħafna għal ħafna ħidma l ġejjin. Jiena naħseb li huwa l-prinċipali tiegħi bħala Segretarju Ġenerali għandu jkun li nkun bħala koordinatur fil-partit differenti tal-partit dipartimenti differenti biex nagħmlu żgur li qed naħdmu kollha flimkien ħalli nimxu l-qudiem bħala partit wieħed sabiex ikollna l-aħjar riżultat elettorali possibbli. Fl-istess votazzjoni Joseph Grech kien elett bħala President tal-Eżekuttiv. L-ewwel nett nixtieq nirringrazzja ħafna lill-membri kollha tal-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista fl-elezzjoni li kellna l-bieraħ. Kien naturalment turija wkoll ta' fiduċja fil-kariga li issa se nkun qiegħed nokkupa. Naturalment dan kollu qiegħed jiġri wkoll fl-isfond tal-inkjesta pubblika li ġiet ippubblikata l-bieraħ fejn għal darb'oħra ġajna konfermajna dak li l-Partit Nazzjonalista tant ilu jitkellem fuq u propju il-Gvern irid jerfa' responsabilità wkoll għal parti li huwa kellu wkoll f'dak li wasal ukoll għal qtil ta' Defni Caruana Galizia. Allura bħala Partit Nazzjonalista determinati aktar minn qatt qabel li l-poplu Malti wawċi kollu irridu ntuħ is-soluzzjonijiet, irridu nkunu gvern alternattiv lesti biex inkunu nistgħu nerġgħu wkoll immexxu dan il-pajjiż. Roslyn Borch-Knight se terġa' tokkupa l-kariga ta' Segretarju Internazzjonali. Ħaġa nibda billi ngħid grazzi lil Kap Bernard Grech talli wera fiduċja fija biex nibqa' f'din il-kariga. Ovvjament meta xi ħadd jikkonferma li inti qed tagħmel xogħol siwi u japprezza dak ix-xogħol, allura ovvjament l-ewwel grazzi tmur lil Kap Bernard Grech li kellimni u wkoll bilna li għandi nerġa' nikkontesta għal din il-kariga. Li ħankun qed naħdem kif dejjem għamilt, ħanaħdem b'saħħti ħafna x'ovvjament ir-rwol internazzjonali huwa importantissimu. Naħseb huwa importanti li issa iktar minn qatt qabel ninaqdu flimkien, naħdmu flimkien biex ejja aħna bħala Partit Nazzjonalista anki fl-isfera internazzjonali nagħmlu l-impatt pożittiv li verament bħalissa pajjiżna għandu bżonn. Filwaqt li bħala President tal-Amministrattiv kien elett Graham Bencini. Dan hu privileġġ kbir għalija li nokkupa l-kariga ta' President tal-Kunsill Amministrattiv. Nirringrazzja il-Kap tal-Partit tal-fiduċja li wera fija, nirringrazzja l-Kumitat Eżekuttiv tal-fiduċja li wera fija sabiex nista' nokkupa din il-kariga. Kariga li jiena aċċettajt sabiex nista' nkun parti mill-proċess ta' reġenerazzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Pajjiżna għandu bżonn direzzjoni ġdida. Pajjiżna għandu bżonn bidla ġdida, hemm bżonn li kulħadd jarafa din, hemm bżonn li l-kol kemm aħna nikkontribwixxu għal dan il-proċess u nittama li dan il-proċess ta' tiġdid il-partit f'kun pożizzjoni li jagħti paġna ġdida u direzzjoni ġdida għal pajjiżna. Ma' dawn jingħaqad Mark Anthony Sammut li ftit tal-jiem ilu kien elett fil-kariga ta' President tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista.